F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara tajba minna ftit uħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ħan ospita lil Jennifer Demek, waħda mill-ikbar make-up artists li għandna f'pajjiżna. Jennifer ftit ta' xhur ilu saretom għat-tieni darba twildet baby Silvi. Il-lejla rrid nisma' minn Jennifer kif tirrakkonta l-ħajja d-dar illum il-ġurnata li għandha tarbija ta' ftit xhur u għandha tifl oħra li għandha ftit inqas minn sentejn. Nisimgħu naqra l-enerġija fid-dar ta' Jennifer kif inhi. Minna ftit ieħor ħajibda l-istaġun tat-tiġijiet. Jennifer bil-professjoni tagħha tkun parti minn din il-ġurnata hekk importanti għal ħafna tfajliet, però lejla Jennifer tissorprendina meta tirrakkontanna normalment li ma' membru tal-familja l-iktar li jkun ansjuż dakinhar tat-tiex. Ħaniltaqgħu ma' Jennifer minn hawn ftit ieħor Prime Time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Experience life with Bridgepoint. Is-sera tajba u nilqakom għal Prime Time illum l-erba' qegħdin f'nofs il-ġimgħa jumej il-bot mill-weekend u dan il-weekend naqa' weekend importanti għax irdu ndawru s-sija, issa nibdew ngawdu ġranet itwal u dan il-weekend ukoll niċċelebraw the Earth Hour. Pratikament sija li d-dinja kollha tingħaqad bejn 8:30 ta' filgħaxija u 9:30 ta' filgħaxija nitfu kemm jista' jkun id-dawl biex id-dinja litteralment intuha nifs, sija simbolika. Il-lejla ħallaqakom ma' imprenditriċi, u artista. Mija il-lejla Jennifer Demek. Hello Jennifer. Hello. Kif int? Alright. Sera tajba. Grazzi tal-li ċettajt l-istedina, tista' takkomoda ruħek. Il-nel l-lum poġġejnija fis-sodda tagħha. L-bot. Imma smani dik hemmhekk tħobba naqra dik is-sodda għax tibda dur u mill-ewwel tmurajnejha biha. Jennifer, tradizzjoni ta' Prime Time, ikolli nieħu dettalji. Isma' dal-weekend indawru s-sija. Ġri. Ma jħarbatlekx ir-rutina tal-irqat. Ifhem, ħabbat tiġijiet għax issa bdew, imma naħseb noqgħdu iktar kif tiġi fakkarni. Aħna li ħanamlu niġi torqod inqas. Norqod inqas, mela żgur ħasarbat li s-sija. Torqod, ma nafx, tħawwat insomma x'hekk sija iktar. Eżatt. Iktar. Isem ikun jom? Jennifer Demek. Jennifer Demek. Data ta' twelid? 6/8/89. Għawissu il-jun mela. Mela. 89. Fejn inti mwilda ġen? Pieta. Pieta, residenti? Sida, tal-mosta. Professjoni? Make-up artist. Imprenditriċi? Uwija. Ek tiġi wkoll. Ġen, ma nafx għalfej, nimmaġina gżajra, id-dar, dejjem bil-make-up tal-mami, tilab bl-affarijiet li kienu kollha. Iktar tazzija, xil-mami ma kienx waħda tħobb ħafna l-make-up, imma niftakar tija Grace partikolari, immur fil-bathroom ninqafel u kella lipsticks kull kulurem u dejjem nara u niftaħ. U l-mami wkoll kun nistraq ftit make-up, imma l-iktar li niftakar hekk tazzija. U tija Grace x'kienet tgħid meta tmissilha l-make-up? Xejn, kienet ma ssibniex hemmhekk qiegħda dik tkewwes. Isma' Baby Silvi, kemm għandha żmien issa? Baby Silvi għandha 3 xhur għalqithom. U l-kbira, kemm għandha? L-kbira ħatala 2 f'Mej. Mela Baby Silvi għandha ftit iktar minn 3 xhur. Sena u 7 xhur hemm bejnietom. Meta wasalt lura d-dar Baby Silvi? X'ibdiet tgħid, x'ibdiet tagħmel? Ifhem, jien kont nipprepara bżaq, imma hija da żgħira u so xejn fil-bidu ma tara toqgħod taqra ħafna biex nara x'ħan nagħmel kif ħan nidħolu hekk, bħal meta kellna l-qattus fil-bidu, mistanna l-qattus u għandna lil. So tħalt u rat il-buggy li kienet tagħha, so bdejt ninkwieta wkoll. U xejn ġiet tiġri, jisa għandha pupa u kurjuża u. Kif tirrakkonta l-ħajja d-dar b'tarbija ta' ftit iktar minn 3 xhur? Iktar u bla nifs. Ġa kienet ħajti bla nifs, imma bla nifs u bit-2 għax 2 under 2. Mhix faċli, għax ikollok bżonn iżjed hekk jisek kif taqbad tgħid tiġri iktar mal-ħin, imma ma bidra ma xejn ovvjament ħaġa li xtaqt. Isma' semmejt il-qattus l-ewwel. Mela. Saxi, kif qed tiġi proħu bżewġ titfal id-dar? Qattus jien armi tfal. Iktar inkwiet? Għax qajjimni u qajmuni xi tfal li anke tfal qajmuni, imma l-qattus miskinu fil-li għad fdar il-gargur kollha ġonna. Issa jgħat il-mosta fil-li għanna tifla u fil-li għanna 2 uħossu Minnelli jibża nara.
X'inhi? Minel jibża naqra. Jibża x'qel kull meta jiġi fuq il-qattus mur biex bir-ras hekk headbutt biex tibbut taħlem. Ġen, mill-lat professjonali, x'inhuma l-isfidi l-ġodda li qed taffaċċja sa bżewġ it-tfal? Ifimni, l-iktar naħseb li nsiba diffiċli, meta jinqalgħu intoppi bħal Mart. Ġifieri ma tistax tibgħat skola, titara x'ħatamel, ikollok ħeq l-affarijiet tiegħek. Qisu l-omm iktar għandha responsabilità mhux għax il-missier ma jitlaqx minn idu tagħha, l-iktar challenge huwa meta tfal ikunu ma jifilħux. Għax titara x'ħatamel hu. Ġen, jekk nitkellmu fuq il-professjoni tiegħek, impossibbli tot kemm il-darba kont wara l-kwinti ta' avveniment importanti, kemm lokalment, kont Pariġi, kont New York. Jiena jkolli kurzità fuq l-individwu li tkunu kontra wara l-kwinti. L-ansjetà, l-eċitament, t-esperjenzaw hintom ukoll jew min ikun fuq il-palk biss. Jiena għadni noru u neġita ruħi issa. Ġifieri l-ewwel qed tisek dejjem għandek mudella ġdida, ma tajtx dan huwa xogħol li jien qed nagħmel lilek u lilek kuljum l-istess, da dejjem ħatmur għandek tittoġob il-stylist, tittoġob il-mudella, tkun komda l-mudella, l-stylist iktar importanti u designer, ġifieri hemm ħafna jekk għandek artista, l-artista għandha t-tim, so apparti li inti jekk ħanagħmel artista l Eurovision eżempju għandek il-tim tagħha designers, il-familja, ara kemm hemm nies li tittolqot mhux ġast il dik il-persuna, so dejjem aspett ta' eċitament jien dejjem għad nextaru meta nkun. U l-affarijiet jinbidlu fl-aħħar minuta. U l-affarijiet jinbidlu fuq l-eżatt, tkun flessibbli li tbiddel għax da ultimately l-kelma mhix tiegħek fl-aħħar. Hemm manager film ta' show, ġifieri eħe. Xorta d neġita ruħi. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work. The time you felt loved and couldn't get enough of it. And when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Ġen, ftit ġimgħa oħra jibda l-istaġun tat-tiġijiet. Aħna l-Maltin inħobbuhom it-tiġijiet. Ħafna. Għal ħafna tfajliet hija ġurnata vera importanti. Int ovvjament tkun parti minn din il-ġurnata ta' ħafna tfajliet. B'mod ġenerali, kif tirrakkonta l-enerġija li jkun hemm id-dar tal-arusa? Ifhem, ikollhom ansjetà ovvjament, it-temp jaffettwa ħafna, naħseb l-iktar ħaġa li tbidlhom il-burdata hija t-temp. U l-mother tkun naqra aktar ansjuża. Ġifieri l-mother l-iktar li tkun ansjuża. Jien nara li l-mothers ikunu l-iktar ansjuża, naħseb ikunu jridu l-aqwa tfal tagħhom allura ovvjament jieċitaw ruħom iktar, fimt? Tiġ fil-ħodu, fiex normalment tibdew? Ma tfakkarnix, dak skont il-brajd ovvjament fiex xin jekk mhux il-qoddis ta' 11 jew qoddis ta' sija jew xin il-qoddis, però tittamel in-reverse kemm għandek nies kont kemm ikollhom nies. L-iktar darba li qomt kmieni biex għamiltiex. Tgħawdex huwa x'apparti li tqum kmieni għax għandek xi 10, titqum kmieni biex taħseb iktar, ikolli tiċawdex u titqum fit-3 biex tissuq fim tipprepara s-suq għall-vapur. Mhux faċli, Isma' ġen għax naf li hemm ħafna telespettaturi femminili li tjarawna bħalissa u bis probabbli dawn naqa' tips minn għandek ikunu jriduhom. Ħatibda r-rebbija minn hawn ftit tal-ġranet oħra, anzi bdejni għall-bieraħ ir-rebbija. Bdejt il-rebbija xed ngħid ħatibda l-ġimgħa d-dieħla. Bdejna l-rebbija l-bieraħ. X'look sekk imorru għar-rebbija. Xem trends ġodda. Bħalissa moda light makeup, glowy ħafna, so dik id-dewy look. Pastel colors fis-sajf u r-rebbija dejjem fashion u reġgħu fashion. Mascara, lashes kbar, and dewy, and also qabel konna nagħmlu xi freckles eżempju. Darba ma tantx rajt freckles, so qed nara aktar bħala looks dewy, natural u dik in-naqra ta' ketaj eyeshadow. U għas-sajf jaqpaw l-istess it-trends jew jevolvu. Sajf, glowy, dik il-glossy lips, sunkizdu. Nibżaw għal-ġilda tagħna, importanti ġej sajf, ovvjament, nidilku l-protezzjoni u nevitaw ix-xemx diretta. Tiġabdiet u x-xemx tiġabdiet. Nibdew niproteġu l-ġilda, ovvjament hija xi ħaġa importanti għax il-makeup joqgħod aħjar. Jennifer, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, nawguralek ir-risq ovvjament għall-professjoni tiegħek, però iktar ir-risq għall-familja sabiħa li għandek. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi. Grazzi għal Fior di Vita ħanejnuk tagħmel iċ-cheese platter perfett għax fil-fatt għandna għalik numru ta' prodotti Fior di Vita li żgur sar tieħu gost tippreparahom kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktieb bil-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma mill-iktar tajbin, però jekk kemm il-darba tikollhom ma tħossikx guilty li tkun ħaddawk il-kaloriji żejda, anzi tkun kilti kelli huwa tajjeb għal saħtek. Grazzi ħafna u s-sera tat-tajba. Lilkom it-telespettaturi nħeġġixkom teqgħu hemmhekk, ħammorru għal waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura kollegament mat-tabiba ta' Prime Time u mbagħad nutar għandna ċans nilagħbu kontra 30 sekonda. Ejja ħanaraw kus-setter Paul Jackpot Cash.
Thailand Style huwa ħanut tal-madum ġdid f'Birkirkara Bypass, viċin ir-roundabout ta' Ħallija. Ħanut fejn l-għażla kwalità u prezzijiet jimxu jitfit. Għand Thailand Style tingħata attenzjoni individwali lil kull klijent sabiex ikun żgurat li d-dar jew kamra tal-banju li tkun qiegħda tiġi kreata tkun unika u bi-stil, li finalment tirriżulta f'sodisfazzjon għal min ser jużata kuljum. Jekk qed tippjana d-dar ġdida tiegħek jew tixtieq tbiddel il-kamra tal-banju, kun ċert li żżur Thailand Style f'Birkirkara Bypass. Tile and Style. Follow us on Facebook. United Colors of Benetton. Beco's new built-in range is beyond beautiful, just like nature. For when you look closer, its technologies amaze you by preserving vitamins A and C for longer or cooking dishes to perfection. Beko combines harmonious design with performance to help you live healthier. The new Beko range, beyond beautiful, just like nature. Food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun. Made with love. Kun. Made with love. When you were choosing your new fittings, you probably weren't thinking of the times you were rushing to work, the delicious dinners, life's sweetest moments, life's big changes, and when you just needed to quench your thirst. Experience life with Bridgepoint. Mini skirt on, take my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. Variety is the spice of life. When it comes to cheese, we're all after quality, taste, and variety. Fior di Vita. If it's cheese, it's Fior di Vita. Total, a range of high-quality tools at affordable prices, offering value for money both for DIY enthusiasts and professionals. Total is a great choice. Total Tools Malta. Follow us on Facebook. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Merħba, jiena Kristin Buħaġar, tabiba u direttriċi fl-Isptar St. Thomas. Illum ser nitkellmu fuq virus li jiġi trasmess sesswalment, il-Human Papilloma Virus, jew kif inhu iktar magħruf HPV. L-HPV hija l-iktar marda komuni li tiġi trasmessa sesswalment. Hemm il-fuq minn 100 tip ta' HPV u huma klassifikati b'numru, pereżempju HPV1, HPV2, etc. etc. Ħafna minnhom m'għandhomx konsekwenzi u jekk tiġi infettat m'għandhomx konsekwenzi fuq is-saħħtek. Imma hemm viruses bħal HPV6 u HPV11 li jagħmlu felul madwar il-vaġina u fuq ġewwa, madwar il-pene, fuq wara wkoll fil-warrani u anke fil-ħalq. Hemm tipi oħra ta' HPV virus li jista' jkollhom konsekwenzi ħafna iktar gravi fost l-HPV li jikkawżaw kanċer tal-utru huma l-HPV 16 u 18. Il-felul is-soltu jidhru ftit wara li tiġi espost tal-virus. Jista' jkunu kbar, ikun hemm xi uġigħ u anke jdemmaw. Jekk għandek xi felul u taħseb li ġejx espost għall-HPV, kellem it-tabib tiegħek. It-trattament huwa sempliċi u effettiv jekk isir sew u konsistentement. Issa ser nitkellem fuq il-kanċer ikkawżat mill-HPV. Tajjeb li ngħidu li għalkemm wieħed jista' jkun infettat b'dawn it-tipi ta' HPV, xorta waħda ma jaqbadhomx kanser il-qudiem f'ħajjithom għax is-sistema immunitarja tagħna iddajjef lil dawn il-viruses. Iżda jekk wieħed għandu is-sistema immunitarja diġà dgħajfa jew jibda jieħu xi mediċini li jdajfu s-sistema immunitarja, jista' jkun li joħroġ dan it-tip ta' kanċer il-qudiem f'ħajjithom. Il-kanċer ikkawżat mill-HPV jista' jdum is-snin ma joħroġ, ġieli il fuq minn 10 snin. X'nistgħu nagħmlu biex nipprevenu din il-marda? Hemm diversi metodi
x'wieħed jista' jagħmel biex jevita din il-marda. L-ewwel nett il-ġenituri għandhom ikunu jafu fatt fuq l-HPV u li dan il-virus huwa komuni fost it-tfajliet u l-ġuventuri żgħar dawk li jibda jkollhom esperjenzi sesswali. Għalhekk importanti li nitkellmu maż-żgħażagħ tagħna u nkunu open fid-diskors tagħna u ngħidulhom u nispjegawlhom li hemm viruses li jistgħu jittieħdu sesswalment u kif nistgħu nipprevenuhom. Nipprevenu dan il-mart billi nużaw kondom, billi ma jkonniex esperjenzi sesswali frivoli u l-iktar importanti f'dan il-każ u li nitlaqmu kontra l-HPV. Teżisti tilqima b'xejn li tingħata liż-żgħażagħ kemm tfajliet u kemm il-ġuventur. L-HPV huwa wieħed minn 3 viruses trasmetti sesswalment li teżisti tilqima għalihom. Il-vaċċin huwa aċċessibbli b'xejn miċ-ċentri tas-saħħa tal-Gvern u fil-privat huwa wkoll aċċessibbli imma titħallas tas-servizz u mhux tal-vaċċin innifsu. Din it-tilqima tippreveni infezzjoni minn 9 tipi ta' HPV. It-tilqima tipproteġi kontra l-felul kif ukoll ċerta tipi ta' HPV li jikkawżaw il-kanser. It-tilqima ma tagħtix protezzjoni sħiħa u għalhekk importanti li n-nisa jibqgħu jagħmlu il-smear test u jagħmlu screening kull sena jew iktar ta' spiss u jintuża protezzjoni waqt l-att sesswali. Il-protezzjoni tat-tilqima ddum fit-tul imma mhix kompluta. It-tfajliet u l-ġuventur jistgħu jiġu mlaqma sa minn l-età ta' 9 snin imma tingħata b'xejn mill-età ta' 12 sena. It-tilqima tingħata f'żewġ dożi 6 xhur il bogħod minn xulxin. In-notaret jgħid li m'għandniex ċans nilagħbu kontra 30 sekonda daw l-affarijiet notar ma nagħmluhomx hekk iwedu xi ħaġa, irridu nżommu l-kelma tagħna ma taqblux miegħi m'hemmx tagħmel. Il-ħin għad-dispożizzjoni tagħna llejla għadda qabel ma nħallikom infakkarkom li flimkien ma' United Colours of Benetton għandna kompetizzjoni immirata għat-telespettaturi żgħar ta' prime time fejn irridu narawkom tużaw il-kulur, irridu narawkom tużaw il-kreattività tagħkom, qegħdin fir-rebbija, irridukom tibatunna tpinġijiet li jirrappreżentaw ir-rebbija għalikom. Din hija kompetizzjoni li jammirata t-telespettaturi żgħar ta' prime time u għalhekk inħallu lilhom it-telespettaturi żgħar ta' prime time jużaw il-kreattività tagħhom għax m'hemm xejn isbaħ milli tuża il-kreattività. Imbagħad intom bħala ġenituri jew li teħdu ħsiebhom ibatu l-ritratt ta' din it-tpinġija li jkunu għamlu permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi jew inkella Instagram u dik it-tpinġija li jagħmlu tista' trebbaħhom l-aċċessorji perfetti li għandhom bżonn għall-piknik tagħhom. Ngħidu grazzi lil United Colours of Benetton tas-support tagħhom lejn din il-produzzjoni. Jien ngħidilkom il-lejl tajjeb, nixtieqilkom is-saħħa u ħaniltaqgħu għada. Sa tant, ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Experience life with Bridgepoint. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.